Proġett impressjonanti. Hekk iddeskriva l-proġett tal-Junction tal-Kappara il-President tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri Klaus Heiner Lehne. Fost l-għanijiet tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri hemm li tassigura li l-fondi Ewropej jintefqu b'mod tajjeb u dan hu wieħed mill-proġetti li bbenefikaw minn dawn il-fondi. Fondi li qed jintużaw biex titjieb l-infrastruttura tal-pajjiż. Waqt li kien qed iżur dan il-proġett il-President tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri osserva l-ammont sostanzjali ta' traffiku li għaddi miż-żona u għalhekk ikkummenta kif dan hu proġett li juri mill-ewwel li se jkollu effett pożittiv fuq il-pajjiż u ċ-ċittadini tiegħu. And as I said, I think this is a very good example here because you could really see that an investment has a very strong positive impact regarding traffic and avoiding traffic jams, and with that a direct impact on the development of economy and avoiding costs, and I'm quite impressed. Fuq kollox dan il-proġett issa wasal fl-aħħar fażijiet tiegħu. F'Lulju, jiġifieri fi ftit jiem oħra, il-flyover tal-Kappara se tkun asfaltata biex imbagħad tinfetaħ għat-traffiku f'Settembru. Bil-proġett ikun konkluż għal kollox sal-aħħar ta' din is-sena kif maħsub sa minn meta beda. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Borch qal li dan il-proġett li huwa immirat li jindirizza l-konġestjoni ta' traffiku mhuwiex l-uniku proġett ambizzjuż. Issa jmiss dak tal-bini tal-Junction tal-Marsa li mistenni jibda lejn tmiem is-sena. Imbagħad fl-istess ħin nibdew it-twaqqieħ u x-xogħlijiet għall-Junction tal-Marsa fejn hemmhekk ħajkollna priorità assoluta din il-junction li taqqat in-naħa t'isfel tal-pajjiż mal-kumplament u allura proġett li beħsiebna wkoll nidħlu għalih b'serjetà kbira ħalli jkollu l-istess effett li ħalla jrid ikollha din il-Kappara Junction. Il-proġett tal-Junction tal-Kappara qed isir b'investiment ta' 35 miljun euro parzjalment minn fondi Ewropej. U l-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Helena Dalli qalet li dan il-proġett huwa eżempju ċar ta' fejn qed jiġu investiti flus iċ-ċittadini Ewropej. Dan hu proġett tan-nies għan-nies. Qalet Dalli li tkellmet fuq trasparenza u l-kontabilità meħtieġa fl-amministrazzjoni ta' proġetti bħal dan. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia tkellem kif dan il-proġett għandu jservi ta' eżempju għal oħrajn li jridu jsiru fil-ġejjieni bil-Gvern għandu f'moħħu li jtejjeb l-infrastruttura tal-pajjiż bil-għan li din tkun tikkumplimenta it-tkabbir ekonomiku li qed jesperjenza pajjiżna u l-ħtieġa ta' iktar investiment.